L-istaġun tal-lampuki se jiftaħ dal-waqt u bħalissa sajjida għaddejjin bi preparamenti biex malli jiftaħ l-istaġun ikunu minn tal-ewwel li waslu lill-konsumatur Malti ħut frisk. U bir-raġun għax skont is-sajjied Franz Karabot il-lampuka hija l-aktar ħuta li timxi mal-Maltin. Ejja, le f'multa l-lampuka timxi ħafna u famuża mal-Maltejn, naħseb li l-iktar ħuta li tittikel mill-Maltejja l-lampuka. Nibdew minn xahar qabel nippreparaw għall-lampuki, għax fih ħafna xogħol ġebel, palm, fejn naqa' xogħol, imma mbagħad tixħidhom fl-10 tax-xahar idu nitfgħuhom u mbagħad naraw minn hemm lemm. Franz tkellem ma' Net News meta konna fir-razzett tal-Ammiri fejn numru ta' sajjieda ltaqgħu biex jiġbru weraq tal-palm. Dan għaliex il-weraq tal-palm huwa essenzjali fis-sajda tal-lampuki kif ikompli jispjega Franz. F'teknika magħrufa bħala kannizzata, is-sajjied li jistata l-lampuki joħloq bħal ċatra magħmula mill-weraq tal-palm. Meta x-xemx tkun fl-aqwa tagħha, il-lampuki jfittxu d-del tal-weraq tal-palm u jkun f'dak il-mument li s-sajjieda jixħtu xbieki. F'teknika antika li tmur lura għaż-żminijiet tar-Rumani. Palm nużaw bess għall-lampuki, daw l-istaġun tal-lampuki u beħ naħdmu bil-palm. Xej, il-palm namluħ bħal meta ta' tiġi iżeddur tal-lampuka, tinġabar il-lampuka u xifan fri. Taħte, u aħna morru biex xibke, ġifiri il-palm bil-forsi ridikew għall-lampuka, ġifiri, jekk ma jkunniex il-palm imbutuna. Il-lampuka magħrufa teknikament bl-isem ta' Mahi Mahi hija ħuta li tibda tgħaddi mill-ibħra Maltin f'Awwissu. Fil-fatt, skont ir-regoli, is-sajjieda jistgħu jibdew idaħħlu l-lampuki fil-pixkerija mis-16 ta' Awwissu u l-istaġun jibqa' għaddej sa Deċembru. Il-karatteristiċi fit-toma u l-konsistenza tal-lampuka jagħmlu lil din il-ħuta waħda mill-aktar versatili fil-mod ta' kif tista' tissajjar fil-kċejjen Maltin.